Ħalli qabelkom. Ħalli l-nies. Nitilqu mill-lower sinjuri dan huwa shooter u llum għandna magħna lil Rose De Battista li hija saħħara u ħatweġbilna dal-mistoqsijiet. Tlaqna. Rose, x'ġielek issir saħħara u kif evolvejt bil-vjaġġ tiegħek mingħajr ta' saħħara bla xkopa tajjeb? Bla xkopa, bla xkopa. Mela, saħħara ma ssirx saħħara hija xi ħaġa li tħoss, xi ħaġa li titweled biha, kif ġara lili, minn xkun inti ħassejt li hemm xi ħaġa oltre mill-5 sensi li għandna. Mhux tagħmel saħħara fid-dinja tal-lum. Naħseb ir-rol ta' saħħara huwa ta' bridge bejn realtajiet differenti li hemm min jemmen fihom u le u bejn għarfien li kellhom missrijietna li llum il-ġurnata mikulin mit-teknoloġija tlifnieh. U xogħol saħħara huwa li nerġgħu niftakru fih. Xi tfisser li tkun saħħara lik? Hija karriera? Le mhijiex karriera li tkun saħħara jew pagana jew spiritwalità alternattiva hija parti mill-identità tiegħek. Hija minn int tesprimi dak li inti tħoss li hija l-kreazzjoni forma differenti minn kif nafuha aħna l-Maltin. Sewwa, ma nafx fimtix kollha di. Mela, x'inhi inti għandek il-Magic Touch Malta tajjeb, x'inhi il-missjoni tiegħek? Mela, ħanibda minn qabel Magic Touch. Jien li 30 sena li sibt triqti f'din il-ħajja spiritwali u kien hemm bżonn f'Malta. Fl-ispiritwalità tagħna jkollna bżonn ċertu affarijiet, kont insifer, niġi mobbija l sħabi u min kien interessat bħali u dejjem jgħiduli hemm miftuħ inti dal-ħanut, hemm miftuħ inti dal-ħanut. Ġiet il-ġurnata li ftaħnih. Però Magic Touch il-ħanut huwa 10% ta' xisir. Huwa community hub. Niltaqgħu, nagħmlu l-meditations, nagħmlu circles. Soċjalment insibu room fejn nistgħu ninaqdu flimkien mingħajr ma nkunu ġġudikati u nixxerjaw it-triq tagħna ta' kuljum flimkien. Ġifieri tiltaqgħu sħaħar bejniet, kont minħossu hekk jew mhux bil-fors. Teħilx fuq il-kelma saħħara. Teħilx. Nies li għandhom dal-beliefs. Nies għandhom dal-li jemnu fiha. Għandi jiġu Kristjani, Hindu, Buddisti, Ma dik reliġjon, dik nifhem. pagani. Spiritualità u reliġjon mhux l-istess ofol għandek li ssib id-divinità barra minnek u fik innifsek aħna nersqu liha b'mod differenti hemmhekk fejn ingħaqdu flimkien. Qed jħodlok il-ħin, niżel. Ma kienet importanti. X'ritwa li tagħmel ta' kuljum? Jiena ta' kuljum nisajlek wara. Ora, mela diħla bżonn. Ħajti kollha ritwal minn fludu sa flaxija. Imma ħatajdilna fl-aħħar? Nurik. Tajjeb, mela niżel il-fajt. Il-Maltin u l-Ajuċin imma n-nies li ma jkunux jafu, meta tgħidilhom li inti sori ħajkun reġa' ngħidha saħħara. Kif kull ir-reazzjoni għax jiena x'in smajt li ħan intervista saħħara kelli xejn. Kieku kelli ngħidlek 5 snin ilu kienu jiġġudikawni ħarsu li blikraħ, bullying, stigma, tkeċċejt anke minn xogħlijiet. Imma dak kien 5 snin Li ilu. hija l-istorja ta' sħaħar over the years ukoll, mhux hekk? Thousands of years. Illum il-ġurnata, peress li ħriġ tolgħut u qed nagħlem, u nurjom li jiena persuna normali li nħobb ħafna u ngħin ħafna, qed inkisser dik it-tabu. So anzi issa jwaqfuni dik inti s-saħħara ta' TikTok, Tajjeb. Tlaqna. Toffri korsijiet u talim ta' nies li għandhom dal-interess. Ġan rispondejt jien. Iva. Li nagħmel nofri basic courses f'qasmijiet differenti biex imbagħad il-bniedem ikompli t-triq tiegħu u jkompli jirriċerka kif jixtiequ. X'għodda jkollha s-saħħara? Tista' tuża l-kristalli, il-herbs, l-oils, whatever, imma l-ikbar għodda hija inti nnifsek. Il-karattru tiegħek, il-valuri tiegħek, l-arfin tiegħek u li dejjem titgħallem. Mela, inti in-natura teffettwa il-ħidma tiegħek. Hemm xi postijiet speċjali f'Malta jew għawdex? It-tempji neolitiċi ta' Malta. Huma portals kbar jiġu minn barra minn Malta gżuz ta' nies biex nagħmlu xogħol spiritwali, apparti il-wirt arkeoloġiku, wirt spiritwali li jintesa kompletament. Naħseb saru hemm għal xi raġuni wkoll u xejn. Nitkellmu għal. Niżel. It-ten, niġu ħdejk. Kellek tolli ħaġa. It-ten l-aħħar waħda s dil ħabma tajnija, ha? Ejja. Għalqu għajnejkom. Nagħlqu għajnejna. Idejkom fuq qalbkom. Ritwal li nagħmel kull filgħodu li ngħid tliet affarijiet. Jien illum ħanejn il xi ħadd. Jiena llum ħanejn xi ħadd. Jien għandi l-qawwa li nitjieb. Jiena għandi l-qawwa li nitjieb. U jiena nemmen li jiena persuna tajba. U jiena nemmen li hija persuna tajba. Kunu mberkin. Jekk hemm sabiħa di u di ħantik il-medalja. Mela. Ja waħħel inti fejn titmux. Għaliex qed waħħalem?
mhux affarijiet. Għafimni, għax tipu għemmek naqa privat. All right, sibtu għem xisħut. Għara nintaw d-dir. La Rose persona interessanti ħafna, ekkantkom iktar personi bħal Rose li xtuqom hawnhekk, għabdu u għabatunna, emmek. Narawkom.